هي دقت عند فوتها وطلعت هي دقت داينا والصون انت جاي القرايب مش حافظة الجودة ما قالوا وصوا ضربة يبقى تبصر قبل عشان يكونوا اون اير كيف يحكي لا هناك دي حتكون التلفزيون لا مش الليلة كان دايما نسمع حفلة راديو ماليا راديو ماليا ما ينفع التلفزيون كان فوق الشاي ما نسهي تسخي من الشورى هذا ما حكم يعرف ياك ما مش نعرف لو الدار مرة شاي انت اقرب وضع بتاعنا ما كاميرا تكون بعيدة ما نجيش ندعرف حفلة عشان نديروا نستحي ما نجيش ندعرف حفلة ما يجيبناش كلوزاب شي مش كلوزاب ما لازم منهم تهلي نلعب هنزل على يودن تقيلة ما هاري صلي دين كلها وبعد كلمة المرأة يرد عليها لا صار ريسبونسابيلي أو نكي كان تعب لا كنت شنت سلامك هيدي الأمور اللي بيقفل زي بس كنت للو يو أرادوني ونزل أنت منك هاي كانت يعني وصدا وسواك وقالوا هيك الديور أيامنا من المدن ونحموه سوا والمدن كنزة فوق الجبل والأطراف فوق الطين ورجعوا قالوا أيوم يبنوا بيت علينا وطريق بالقشاطة تيجوا تلحق اسمه ويتنام ويسم علينا حلي ما نشتردوش مالويتش كل طلعت ونلاقي زيارة البلد والطريق يكون عادي يبنوا للمين ونلاقي قال عراهم بوبلو ويهت والسين ويهت عليهم الكل عراهم بوبلو ويهت والسين ويهت عليهم الكل ولا عدو البدو تشوه إسا كل ما يجي عفراسهم شيء ما يقطعلهم قلبهم هي هنزلوا من حبلولا من لسينهم خلي ما يفهموش لسين شو شي ولي شردوا منهم على فوق وشلات كلها وقفوا من بيت البيت عليك بدأوا سيهولة بابل عشان عليك بدأوا سيهولة بابل عشان هوت ولي لسين لارد عشان هوت ولي لسين لارد منهم شردوا من الملاي مالبيتش كل تلارده ايوه يك وقال لي alright thank you فيش كل سبيت البوبل ما تنمي لفعلت ايام زمين سبيت مكتب هيني الجنس اللي يمري ونطيع البوبل اللي وازي بوتا اسمه تعالس الملاي يا رب دمي كلها بوست في ايام ما يسرج فداو كل يجرؤلات بيصور الأرض تقول بيها ويعرف ميلهم كله سياحة الكهف في بيئة الماء ونشكون أسماكنا بالسيئة عرفت الكهف البيت شيرين وبنتمنى سفيش كل سبيت البوبلار مرانيت بقديس نازمين سبيت دوخو هي بوبلو لوازا البرتو هي جنس الملاي والتي هو البوبلو لوازا البرتو واللي تسمعوا تهالس الملاي يرد من كلها البستو يوم يسالش ودا كلها ليمشي كلها ويسوي الأرض كل يعرف الميلو كله كل ما سمعنا بالسيرين عرفتوه
l-mulek l-art fis-sema kull filgħodu bl-oħla l-snin. Ja mulejja nisik ħajr għaliex int tal-ħajja ssir fik is-seta fik il-ħmila jintfaw wara ta' kull ġil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom l-koll. L-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba żisħutej u nixtieq ngħidilkom illum il-Knisja qed tagħmel it-tifkira tas-7 qaddisin fundaturi tal-Ordni tas-Serviti ta' Marija. Ħanisimgħu ftit fuq dawn is-7 qaddisin. Dawn kienu 7 rġiel minn Firenze, membri ta' Fratellanza tal-Madonna, li fl-1233 dew jgħixu fuq l-Olja Senario. Imbagħad daru t-Toskana, jiġifieri wieħed mir-reġjuni tal-Italja kollha, ixxandru l-kelma tal-Alla u waqfu l-Ordni tas-Serviti ta' Marija biex jimmeditaw fuq il-passjoni ta' Kristu u d-duluri tal-Madonna. L-Ordni ġie approvat mis-Santa Sede, mill-Papa, fl-1304. It-tifkira tagħhom issir illum il-jum li fih kif jingħad miet San Alessio Falconieri, wieħed minn dawn is-7 qaddisin. Nitolbu bl-interċessjoni tagħhom biex aħna wkoll inkunu veri devoti ta' Marija. Eżiskuti faċli wieħed ikun devot ta' Marija bil-paroli biss. Il-vera devozzjoni ta' Marija xi tkun? Xi tfisser? Tfisser nisimgħu dak li jgħidulu l-uniku kmandament ta' Marija, l-uniku ordni fit-tiġ ta' Kana tiftakrux qaltilhom il-qaddejja għamlu dak li jgħidilkom hu. U dak hu l-veru devot ta' Marija. Il-veru devot ta' Marija huwa dak li jisma' l-kelma tal-mulej biex ikun jaf x'irid minnu l-mulej u jagħmel dak li jrid minnu l-mulej. Wara kollox dak huwa l-uniku titlu li Marija tagħti lilha nnifisha u x'hekk, għaddejja tal-mulej. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitta qalbna nitolbu lill-mulej jaħfrilna ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħuna Joseph Grek. Nitolbu. Atina mulej it-tieba tar-ruħ tal-aħwa qaddisa li llum qegħdin infakru li kellhom devozzjoni tal-għaġeb lejn l-om qaddisa ta' Alla u ħabirku biex irresqu lejk il-poplu tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari ħaninżlu u nħabbrulhom il-sienhom. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. L-art kollha kienet il-sien wieħed u kliem wieħed. Mela l-bnedmin telqu mill-vant sabu wita fars sinar u baqgħu hemm. U qalu wieħed lill-ieħor, ejjew nagħmlu l-madun u naħmuh sewwa. U l-madun kienu jużawh flok il-ġebel u l-qatran flok it-tajn. U reġgħu qalu, ejjew nibnu belt għalina u torri bil-quċċata tiegħu tilħaq ismewiet u nagħmlu wisem għalina ħalli ma nixterdux mal-wiċċ kollu tal-art. U l-mulej niżel jara l-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu l-bnedmin. U l-mulej qal, arawhom poplu wieħed u l-sin wieħed għalihom il-koll. U dan għadu l-bidu ta' xogħolhom, isma' kull ma jiġihom f'rashom xejn ma jaqtalhom qalbhom. Ejja ħaninżlu u nħabblulhom il-sienhom
ħalli ma jifhmux il-sin xulxin. U l-mulej xerridhom minn hemm għal fuq wiċċ l-art kollha u waqfu mill-bini tal-belt. Għalhekk bdew jsejħula Babel għax hemm ħawat il-mulej il-sin l-art. U minn hemm xerridhom il-mulej mal-wiċċ kollu tal-art. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħini il-poplu li ju għażel birtu. Il-mulej ixejjen il-fehmiet tal-ġnus, ifixkel l-ħsibijiet tal-popli, imma l-fehma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Min żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ngħidu li ju għażel birtu. Ħini il-ġens li l-mulej huwa Alla tiegħu, il-poplu li ju għażel birtu. Mill-loli ta' smewiet iħares il-mulej u jara lill-bnedmin kollha. Ngħidu flimkien, ħini il-poplu li ju għażel birtu. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jaraf emilhom kollu. Ħini il-poplu li ju għażel birtu. Alleluja, Sejjaħtilkom ħbieb, jgħid il-mulej, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ leħ in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu u qalilhom: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju isalvah. Għax jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u imbagħad jitlef ħajtu. Xi prezz jista' jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu? Għax jekk xi ħadd minn dan in-nisel żieni u midneb tal-lum qatt jistħi minni u minn kliemi, bin il-bniedem ukoll qatt jistħi minnu meta jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli imqazza. Qalilhom ukoll: tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minnkom li qegħdin hawn li żgur li ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw il-wasla tas-saltna ta' Alla monija bil-qawwa. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuta ħanibdilkom mistoqsija. Taħsbu li Alla jikkastiga? Jien ma nemmenx li Alla jikkastiga. Allu imħabba. U dak li toħroġ minnu hija biss imħabba. Allura kif l-ewwel qari llum smajna u x'hekk fil-11 kapitlu tal-Ġenesi il-ġrajja tat-Torri ta' Babel li Alla qisu qed jikkastiga lil dawn in-nies jgħidilna iħabblilhom il-sienhom biex jixterdu mad-dinja kollha. Nibda biex ngħid li Alla jekk verament nemmnu f'Alla, rridu nemmnu wkoll li daqs Alla lili u lilek u lielna ħadd ma jafna. Mhux hekk, ħadd ma jafna daqs Alla u jaf kollox. U jaf x'inhu l-aħjar għalina, daqsu ħadd ma jaf. It-tieni ħaġa, daqsu ħadd ma jħobbna. Mena Alla daqsu ħadd ma jafna u daqsu ħadd ma jħobbna, mhux hekk? Allura dak li jixtieq minna Alla huwa żgur li kbar ġiet għalina. Jekk jaf x'inhu l-aħjar għalina u daqsu ħadd ma jħobbna dak li jrejt huwa l-ikbar ġid tagħna hekk. Allura
meta aħna nażlu nagħmlu għażliet kontra r-rida tal-Alla għalina, prattikament x'qed nagħmlu? Qegħdin nażlu dak li huwa kontra il-ġid tagħna. Mhux hekk? Jekk Alla jridilna l-akbar ġejt għax daqsu ħadd ma jaħnu daqsu ħadd ma jħobbna, jekk nagħmel għażla li hija kontra r-rida tal-Alla għalija, qed nagħmel għażla kontra tiegħi stess, u hekk. U allura kull meta anke fit-Testament il-Qadim insibu Alla jikkastiga, nsibu dik l-immaġni ta' Alla li jikkastiga, x'ifisser il-kastig ta' Alla? Ifisser il-konsegwenza ta' dnub tal-bniedem, eżis ħuti. Il-konsegwenza ta' dnub tal-bniedem. Noqogħdu attenti għax fil-Bibja, mhux hekk fil-Bibja hemm mixja. Fit-Testament il-Qadim qisu Alla għandu tifel żgħir li huwa l-poplu tiegħu li jaqbdu minn idejh u jibda bil-mod imexxih it-triq it-tajba sakemm jilħaq il-milja tiegħu fi Ġesu Kristu, eżis ħuti. U allura jkun jiżbalja min jaqbad xi test fl-Iskrittura u jinterpretah u jifirdu biex ngħidu hekk mill-bqija tal-Bibja, mod speċjal mill-Evanġelju, mhux hekk. Il-qawwa tal-Alla tidher fil-Bibja kollha. U għalhekk illum iridu aħna niftħu moħħna u qalbna għal dak li qed jgħidilna l-Mulej. Infatti dan il-poplu ta' Alla tal-ġrajja ta' Babel u xekk il-poplu kien għadu kemm ħareġ mill-esperjenza tad-Dilluvju u quddiem id-dnub tiegħu li ġab il-qerda ħanejdu hekk. Flok ma konverta lejn Alla u beda jgħid xirid Alla minni, Alla jrid l-ikbar ġid tiegħi. Beda jipprova jara kif jagħmel u xekk biex isir ikbar minn Alla. Dan kollu eżis ħuti huwa mod simboliku li jrid jgħidilna x'għamlilna dnub ta' araw id-dinja ta' żmienna eżis ħuti. Mhux hekk qed tagħmel. Tara kif tagħmel biex twarrab il-Alla biex nagħmlu dak li rridu aħna. U l-konsegwenza xi tkun? Naraw, ħarsu lejn id-dinja ta' madwarna. Il-konsegwenza tkun it-Torri ta' Babel. Il-konsegwenza tkun kaos. Il-konsegwenza tkun li l-bniedem jispiċċa jagħmel l-ikbar ħsara lilu nnifsu u lill-ajru, dik hija l-konsegwenza. Il-Vanġelu tal-lum ma jagħtina l-paġna l-oħra ta' kemm hu sabiħ. Huwa Vanġelu dens ħafna hekk b'tifsiriet qawwija li għandna bżonn nisimgħuhom u nifhmuhom sew. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, min jekk iridu nażlu li nkunu dixxiepli ta' Ġesu, għandu jiċħat lilu nnifsu. X'jiġifieri tiċħat lilek innifsek? Tiċħat lilek innifsek ifisser eżis ħuti tkun kapaċi tgħid le lilek innifsek. Meta dak li tixtieq int jew l-apptiti tiegħek jew ix-xewqa tiegħek imorru kontra r-rieda tal-Alla għalik, dak tfisser tiċħat lilek innifsek. Tkun kapaċi tgħid le lilek innifsek meta dak li tixtieq int jew dak li jgħidulek il-ġibdiet tiegħek imur kontra r-rieda tal-Alla għalik. Jerfa' salibu, in-Nisrani ma jistax jimmaġina li jgħix mingħajr salib ta' l-ebda bniedem. Is-salib jagħmel parti minn ħajjitna. U n-Nisrani veru jelfa' s-salib ma' Ġesu. Mhux imbiegħed minn Ġesu, mhux jieħodha kontra Alla x'in jiġi s-salib. Imma jgħid le jien is-salib tiegħi ħanġorru ma' Ġesu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha jgħidilna Ġesu. X'jiġifieri trid issalva ħajtek? Tkun egoist. Taħseb biss fl-interessi tiegħek. Taħseb biss fik innifsek. Min ikun egoist jitlef is-sens tal-ħajja ra. Min hu egoist ma jgħix ħajja kuntenta. Min jitlef ħajtu, min jagħtija ħajtu, dan hu l-ikbar challenge tal-ħajja ta'. Għax wara kollox li tħobb x'jiġifieri. Li tħobb ifisser tagħti lilek innifsek bħal Ġesu. Ġesu mhux hekk għamel ta' ħajtu. Hekk tfisser li tħobb. Dan hu l-ikbar challenge ta' ħajjitna eżis ħuti ta'. Li nirbħu l-egoizmu tagħna u ma' Ġesu u flimkien ma' Ġesu nagħtu ħajjitna minn min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju jisalva. Għax jiswielu li bniedem jekk jikseb id-dinja kollha mbagħad jitlef ħajtu kemm qawwija dis-sentenza. X'jiswielek li tġemma u tġemma u tġemma u jkollok kemm ikollok li tkun l-iktar bniedem senjur fid-dinja u x'hekk. Jekk imbagħad titlef is-sens tal-ħajja u jiġi mument li tħalli kollox warajk u ma tafx sa jsir minnek għax hekk jiġri mbagħad. X'jiswielek? Ejjew eżis ħut illum kemm għandna bżonn din il-kelma tal-Evanġelju nżommuha f'moħħna u f'qalbna ta' mhux hekk. Jiġħad lilu nnifsu, nkun kapaċi ngħid le lili nnifsi meta rrida Alla u hekk hija ħanejdu hekk differenti minn dak li nixtieq jien, jerfa' salibu ma' Ġesu u jimxi warajja u hekk.
Mbagħad qalilna l-aħħar waħda x'jistri lilu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Allura ejjew eżħut impoġġu lil Ġesu u rida Alla l-ewwel qabel kollox f'ħajjitna biex flimkien ma' Marija lil mulej ngħidulu hawn jien il-qaddejja tiegħek ħajsir minni skont kelmtek. Jogħġobkom bil-wieqfa, aħna niftakru llum fid-devozzjoni kbira li kellhom għal Madonna fid-doluri tagħha, is-seba' rġiel ta' Firenze li ċaħdu għal ġidhom kollu biex jgħixu ħajja ta' faqar u penitenza, il-bogħod minn nies fuq l-għolja ta' senarju, nitolbu il-Verġna Marija tidħol għalina quddiem Alla biex fġieħ id-doluri tagħha neħilsu mid-deni ta' issa u niksbu il-ħajja ta' dejjem. Wettaq il-ħidma tal-Knisja ħatikber u tissaħħaħ dejjem aktar u tidher verament sinjal ta' salvazzjoni għal ġnus kollha. Nitolbu. Eħles lid-dinja minn kull xorta ta' tbatija, ta' ġuħ, ta' faqar, ta' moħqrija u ta' inġustizzja biex il-bnedmin kollha ikollhom imħarsa id-dinja tagħhom ta' bnedmin li huma. Nitolbu. Għad il-mistriħ ta' dejjem, il-qaddejja tiegħek ħutna li għalihom noffru das-sagrifiċċju tal-Qudiesa u lil ħutna mejtin kollha li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u dawk kollha li m'għandhomx min jitlob għalihom. Nitolbu. Għad il-faraġġ lil min hu mnikket mill-lemm tad-dinja, qawwi qalb min hu mifni min niket u għati ħelsin sħiħ lil min hu mġarrab mid-dnub u l-ħażen. Nitolbu. Għamel li dejjem nilqgħu bil-qalb il-kelma tiegħek li kuljum titħabbrilna f'dan l-imkien biex nagħmluha u hekk inżommu ruħna l-bogħod mit-tinġis tad-dinja. Nitolbu. Nitolbu il-mulejjenna ħanifmu li d-dnub huwa l-ikbar għadu tagħna biex nevitawh nagħmlu ħilitna kollha, niftħu qalbna għal Alla. Nixtieq minn hawnhekk bħal dejjem nsellem lil ħutna li qed nisegwu dil-Qudiesa permezz tat-television jew ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Niftakru b'mod partikolari f'ħafna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, ħafna immigranti wkoll li jsegwu dil-Qudiesa. Nixtieq nitlob ukoll għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali dawk li forsi jħossuhom weħedhom jew għaddejjin minn xi mument hekk ta' dlam fil-ħajja tagħhom. Ejjew fiskiet, hekk aħna hawnhekk fis-santuarju anke intom eżis ħutna, hekk nieqfu ftit mumenti fiskiet u l-mulej noffrulu it-talba personali tagħna. Sawwa fi qlubna mulej id-dija tad-dawl tiegħek u bit-talb tal-Verġna Marija, ommok u omm il-Knisja u ommna, u fġieħ id-duluri tagħha għatina li ngħixu kif tridna int biex qatt ma nitbedu minnek bi Kristu Siedna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. U Alla
ta' tiba bla qies. Fil-qaddisejn li niċċelebraw il-tifkira tagħhom illum, int qedt il-bniedem il-qadejm, inti qritt il-bniedem il-qadejm u sawwart il-ġdejt maħluq skont ix-xbija tiegħek. Fil-ħnina tiegħek ġeddet lilna wkoll biex fis-sagrifiċċju li lilek tant jogħġbok noffrulek kif jixraq il-vittma tat-tpattija b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej, missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisejn li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija interġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bl-għajda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Joseph Grek. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha, mal-qaddisejn fundaturi tas-serviti ta' Marija u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. If tu algo per al Cristo
Eżis ħut illum il-ġimgħa u bil-wieqfa nselmu lil Ġesu msalla palina bil-qalb ngħidu nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, int qawwejtna bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna. Għamil li fuq l-eżempju tal-qaddis ta' 7 qaddisejn fundaturi tas-serviti ta' Marija nitalmu nfittxu dejjem lilek fuq kollox u nuru li d-dinja ixbija tal-bniedem il-ġdejt bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Madonna